Is-sibt filgħodu tħabbru l-ambaxxaturi żgħażagħ li ġew maħtura mill-kunsilli lokali rispettiv tagħhom biex jipparteċipaw fid-diskussjonijiet dwar l-emenda ta' vot 16. L-ambaxxaturi żgħażagħ se jkunu parti mill-proċess storiku li ser wassal għal bidla storika. Dan qalu s-segretarju parlamentari għall kunsilli lokali José Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet. Is-segretarju parlamentari qal li dawn iż-żgħażagħ se jagħtu demm ġdid lill-kunsilli lokali. Waqt il-laqgħat tal-kunsilli lokali, l-ambaxxaturi żgħażagħ se jkollhom l-opportunità li jitkellmu mill-perspettiva tagħhom u jagħtu idea ġodda għall-lokalità tagħhom. Dawn iż-żgħażagħ almenu sa dak iż-żmien jibqgħu jipparteċipaw, jinvolvu ruhom bisħieħ ħalli inkattru l-entużjażmu fost iż-żgħażagħ f'affarijiet li huma ċiviċi. Importanti li żgħażagħ tagħna jkollhom konoxxenza ċivika u jieħdu parti fil-politika. Fl-20 ta' Novembru l-ambaxxaturi lokali ser jakkumpanjaw lis-segretarju parlamentari meta fil-Parlament jippreżenta l-emenda storika li permezz tagħha l-età tal-vot tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ser tinżel għal 16-il sena. Sa issa ġew maħtura 56 ambaxxatur fejn fil-jiem li ġejjin se jiġu mħabbra 12 l-ambaxxatur ieħor. Is-sodisfazzjon fuq fomm iż-żgħażagħ ambaxxaturi ma nqas meta saru jafu li huma se jkunu l-ambaxxaturi żgħażagħ tal-lokalità tagħhom. Kienet responsabilità, sens ta' responsabilità li l-Kunsill Lokali ħatarni wara l-vuċi tal-żgħażagħ Bwermniżi li se nkun qed nirrappreżentahom matul dawn is-snin li ġejjin. Hija onorata ħafna li minn raħal sħiħ u minn daqshekk ta' 16-il sena u 17 intgħażilt jiena biex insemma leħen dawk iż-żgħażagħ kollha fir-raħal. U looking forward ħafna li ħanressaq il-qudiem dawk il-problemi li forsi jinqal. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm iċ-chairperson ta' Vot 16 Michael Cohen li saħaq li l-frott tal-Kumitat Vot 16 huma dawn l-ambaxxaturi żgħażagħ. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni David Aġus.